It-temp kiesaħ li għamel fil-perjodu tal-Milied ma żammx lura lill-eluf ta' Maltin u turisti li żaru n-negozji fil-Gżira Għawdxija. Negozjanti għawdxin qalu li l-perjodu tal-festi li għadu kemm intemm kien aħjar minn dak tal-2013. Huma stqarrew dan waqt żjara li jagħmel il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo. Dan kien riżultat ukoll ta' bosta inizjattivi li jittieħdu, inizjattivi li kisbu wkoll l-apprezzamenti tal-imprendituri. Kontent ħafna illi l-koordinament li kien hemm bejn l-entitajiet kummerċjali u l-Ministeru ta' Għawdex irnexxielhom joħolqu destinazzjoni illi Għawdex ikun il-post fejn wieħed għandu jmur għall-Milied u għall-festivitajiet kollha ta' Diċembru. Għawdex gwedanja ħafna dal-Milied, għamlu qisu destinazzjoni u kellna inkriż tajba dis-sena. L-akkomodazzjoni fil-lukandi wkoll kienet tajba, b'ħafna jirrapurtaw riżultati pożittivi, speċjalment fit-tmiem il-ġimgħa tal-aħħar tas-sena. Dan is-suċċess inħassu wkoll fost l-operaturi iżgħar li għawdew ma' dawk li jażlu li jqattaw lejliet l-ewwel tas-sena ġo farmhouse jew appartament. Il-Ministru Refalo stqar li ħafna ristoranti stabbiliti irrapurtaw klijentela tajba, tant li f'kull tmiem il-ġimgħa kien hemm uħud minnhom li baqgħu miftuħin il-ġurnata kollha. Spjega kif uħud minn negozji qalulu li rreġistraw żieda ta' bejn 10 u 15% fil-waqt li oħrajn kellhom żieda saħansitra akbar. L-informazzjoni li għandna, il-beħ f'Għawdex żdied b'25%, mhux biss żdied b'25%, imma n-nies li ġew fil-Gżira Għawdxija nafqu iktar. U naħseb li dan li jenna bħala Ministeru ta' Għawdex jimlina sens ta' determinazzjoni li nkomplu naħdmu, nkomplu nattiraw iktar turisti kemm barranin kif ukoll it-turisti intern ġew Gżira Għawdxija. Intant l-avukat Joe Mifsud li koordina l-Kumitat Milied f'Għawdex qal li fil-jiem li ġejjin se ssir evalwazzjoni tal-programm kollu li sar, dan biex fejn hemm bżonn isir ukoll titjib bilan li Għawdex ikun stabbilit bħala destinazzjoni unika għall-Milied.